Spiritu qaddis, tarbija qaddisa, qed jitwieled fik u fija, jew qed jipprova. Xi żbalji jistgħu jsiru? It-twelid huwa fija u permezz tal-permess li nagħti jien. Allura wieħed mill-iżbalji li jistgħu jsiru huwa li nista' nirrifjuta li naċċetta dan it-twelid, jew nirreżistih, jew indur kontrih. It-twelid huwa fija iżda ma jsirx bis-saħħa jew l-qawwa tiegħi. Forsi din ma rridix, forsi din ma nifhimiex u għalhekk għalkemm inkun irrid it-twelid forsi nipprova indeffes lil moħħ tas-soltu tiegħi, moħħi ta' qabel, fil-moħħ ta' tfajjel il-ġdid li qed jitwieled. Dan ħalli is-sid nibqa' jien mhux hu. Dan ma jista' qatt ikun. Jekk ma nċedix, il-ħajja l-ġdida ma tkunx tista' tiġi. U għalhekk dan huwa żball ieħor li jista' jsir. Nistgħu nevitaw dawn iż-żewġ żbalji ħorox billi naċċettaw il-kelma tal-Anġlu lil Marija l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U nistgħu nispiraw irwieħna mit-tweġiba ta' Marija fejn sinċerament tat lilha nnifisha. Ara, jiena il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek.